Bejn Mejju u Awwissu ta' din is-sena, ir-rapporti ta' pickpocketing fil-Belt Valletta naqsu biktar minn nofs, dan meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dwar it-tnaqqis ta' dan il-fenomenu li fl-aħħar snin kienu la rasu mhux ħażin, tkellimna mal-ispetturi Priscilla Karwanali u Jeffrey Xikluna mill-Lassa tal-Belt. Spjegawlna li mill-istħarriġ tagħhom il-pickpocketing huwa qatt kriminali organizzat fil-parti kbira minn gruppi mill-Lvant tal-Ewropa. U dawn jiġu Malta blan li jikkommettu dan it-tip ta' serq. Dana ma jiġux hawn Malta blama, jkunu jafu l-postijiet fej ħajattakkaw, x'tip ta' targets ikollhom, eċetera, eċetera, biex huma mbagħad ikunu jistgħu ikomplu bl-affarijiet tagħhom, bis-serq tagħhom. L-esperjenza ta' snin moddija waslet biex fl-Lassa tal-Belt twaqqaf tim ta' pulizija pajżana li xogħolhom huwa li jinvestiga fosthom billi jsegwu l-movimenti ta' ċertu nies. Dan wassal għal għarfien ikbar fuq l-identità u l-metodi użati minn dawn il-gruppi kriminali u għal riżultati aħjar anki meta jitressqu quddiem il-ġustizzja. Kenna riżultati tajbin mill-qorti fejn ingħataw sentenza ta' priġunerija, jiġu dik li n-12 tkun ta' deterrent għal dawn il-persuni biex ma jerġgħux jiġu lejn Malta u jagħmlu dan it-tip ta' reat. L-istatistika turi li bejn Mejju u Awwissu tal-2017, it-total ta' rapporti ta' pickpocketing fl-Lassa tal-Belt kien ta' 173. Din is-sena dan niżel għal 82, tnaqqis ta' ftit iktar minn nofs. L-ispetturi fejn l-Lassa tal-Belt spjegaw li l-pickpockets jaħdmu l-iktar fil-folol u f'postijiet fejn in-nies ikunu aljenati, bħal ngħidu aħna fil-ħwienet jew ġieli anki fuq tal-linja. Rajna wkoll pattern fejn persuna tiffollowja lill-vittma qabel jisirqula l-wallet, jiġifieri tkun qed tosserva lill-persuna ġewwa l-ħanut qed tiddaħħal il-PIN number u mbagħad minn hemmhekk jiffollowja u jieħdula l-kartiera u sussegwentament jiġbdu l-flus mill-ATM. L-uffiċjali tal-korp saħħu li l-pubbliku għandu joqgħod b'sebgħinejn f'postijiet fejn hemm il-massa. Tipprova tal-jenax rasek meta tkun f'post fejn hemm il-massa. It-tieni huwa li jekk inti sejjer f'post fejn hemm il-massa ma żommx ħafna affarijiet ta' valur fuqek. Importanti, jiġifieri dak li ħajkun ħajdaħħal il-PIN joqgħod attent meta jkun ġewwa l-ħanut u kif ukoll ma jħallix il-PIN mal-credit card ħallek fil-każ li jiġi misruq il-wallet ma jsibux il-PIN number aċċessibbli għalih. Appellaw biex il-basket jew handbag jinżamm quddiem minflok fuq wara, waqt li l-mobile, kartiera u oġġetti oħra ta' valur jinżammu f'postijiet li ma jkunux faċli biex jinsterqu mill-ħallelin. Dan għaliex fuq kollox ħadd ma jieħu gost jitlef flus, oġġetti u dokumenti. Aktar u aktar meta xi ftit prekawzjoni tista' tagħmel tajjeb biex dan jiġi evitat.